Il-qorti mmexxija mill-imħallef Lawrence Mintoff qalet li l-Gvern Malti ma kisirx id-drittijiet tal-Aqda Sea-Watch. Il-każ imur lura f'Ġunju tal-2018 meta l-bastiment Sea-Watch 3 daħal fil-port il-kbir għal manutenzjoni. Iżda fl-aħħar ta' Ġunju, il-bastiment ma natax il-permessa biex jitlaq minn pajjiżna mill-awtoritajiet tal-Port Maltin. Sa ġimagħtejn wara, l-awtoritajiet Maltin spjegaw li huma tistennew ir-riżultati ta' spezzjonijiet Olandiżi, imbagħad f'Awwissu ta' dik is-sena kienu ngħataw il-permessi sabiex isalpa, iżda ftit qabel din tħassret. Il-bastiment kien salpa kważi fl-aħħar ta' Ottubru tal-2018. L-Aqda mhux governattiva Sea-Watch kienet saħqet li l-Gvern Malti mhux iħallija milli tagħmel xogħla sabiex tassisti lill-immigranti. Hawnhekk kienet infetħet kawża kostituzzjonali. Fid-deċiżjoni tal-qorti intqal kif il-bastiment ma kienx irreġistrat kif suppost u bekk inżamm fil-Port Malti.